f'dan il-pajjiż li tagħmel xi ħaġa fil-ħin u skont kemm tkun il-budget jgħid jimmerita headline. Dik trid tiġi xi ħaġa ta' kuljum illi l-affarijiet il-gvern li jbassar u li jwiegħed irid jagħmlu fil-ħin u jrid jagħmlu skont il-budget. Dak huwa l-għan tagħna. Dan huwa r-riżultat tal-manifest elettorali saħaq il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt il-programm Affarijiet tagħna at the Dome fil-Mosta. Lill-poplu rridu nderruh li l-fatt li l-politiċi iżommu kelmithom hija normalità għal Joseph Muscat. U hekk se jkun qed jagħmel dan ir-roadmap li fassal il-Partit Laburista illi għandu spirtu ta' għaqda nazzjonali fih. Mistoqsi dwar il-qrati f'pajjiżna l-mexxej Laburista qal li gvern ġdid irid iwettaq pjan ambizzjuż biex sal-aħħar tas-sena issir riforma sħiħa fil-qasam tal-ġustizzja. Dan fil-waqt li l-pjan tal-Partit Laburista l-qasam tat trasport pubbliku huwa li jitkellem mal-kumpanija u l-kunsilli lokali ħalli flimkien jindirizzaw in-nuqqasijiet preżenti. Il-problema għal Joseph Muscat mhijiex il-kumpanija imma min fassal ir-rotot. Dwar l-immigrazzjoni irregolari il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid ikollu wiċċ uman mal-immigrazzjoni imma wkoll iżomm miebes ma' min jieħu d-deċiżjonijiet għaliex mhux kull deċiżjoni taqbel għal pajjiżna. Tkellem ukoll id-deputat mexxej Laburista Louis Grech li qal li l-manifest elettorali iġib bilanċ fl-ekonomija Maltija. Li rridu u kapaċi inġibu bilanċ bej ekonomija li tkun b'saħħitha, ekonomija li tkun kompetittiva, li toħloq il-ġid, li toħloq ukoll l-impjiegi, però jrid ikollok sistema wkoll fejn int qed tissalvagwardja id-dimensjoni soċjali tan-nies, qed tipproteġi l-konsumatur, qed tagħti inċentivi lil dawk l-intarpriżi żgħar, però l-iktar li tindirizza wkoll dawk li huma vulnerabbli fis-soċjetà. Dan huwa is-sens prinċipali li qed ngħidu li għandna. Spjega li l-manifest huwa wieħed realistiku u mhux wieħed ta' propaganda rħisa ta' qabel l-elezzjoni, huwa manifest costed li se jwassal għal soċjetà aktar sana u ġusta, temm jgħid Louis Grech.